Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli flimkien mal-Kap Eżekuttiv ta' Jinsab Richard Bilokka waqt żjara fi Ġnien Romeo Romano ħabbru li t-tieni fażi tax-xogħlijiet tar-restawr tal-proġett jinstabu fi stat avvanzat hekk kif qed jiġi trasformat f'ċentru edukattiv. Dan il-proġett ta' restawr fi Ġnien Romeo Romano se jiġi jiswab kollox 685,000 euro fejn se riservi bħala l-post li ħaddan l-inklusività, s-sostenibilità u anka il-preservazzjoni tal-wirt storiku. Il-proġett Ġnien Romeo Romano se jkun aċċessibbli għal bżonnijiet tal-lum u se jkun possibbli jitgawda mill-pubbliku għaliex se tkun qed tinfetaħ parti oħra mill-ġnien propju kif jitlesta t-tieni fażi. L-an primarju ta' dan il-ġnien se jkun l-edukazzjoni ambjentali u l-importanza tal-parteċipazzjoni diretta mit-tfal għaliex se jkollhom l-opportunità li jpoġġu fil-prattika tal-im fil-waqt li jgawdu aktar in-natura. Il-Ministru Dalli saħqet li s-sostenibilità se tibqa' fiċ-ċentru tal-ħidma f'dan il-proġett. Il-binja magħrufa bħala R-Razzett fi Ġnien Romeo Romano konna se nkunu din nirrestawrawha biex tintuża skopijiet edukattivi. U għalhekk ix-xogħol jinsab għaddej biex din il-binja tkun tista' tintuża għal skopijiet edukattivi dwar l-ambjent. Il-Kap Eżekuttiv tal-Jinsab Richard Bilokka qal li dan il-proġett se jkun qed jingħadda lil Nature Trust Malta biex jorganizza attivitajiet relatati mal-ambjent. Dan il-ġnien, dan ir-razzett se jkun qed jingħada lil Nature Trust Malta biex ikunu jistgħu jorganizzaw attivitajiet edukattivi fuq l-ambjent biex bekk it-tfal jiġu f'post faċilitajiet moderni, post li jirrispetta l-istorja ta' dan il-ġnien u l-arkitettura ta' din il-ġnien.